Din il-ġimgħa kienet ikkaratterizzata minn ix-xita u mal-temp, iżda l-agħar ġurnata kienet l-erbgħa meta laqtu lil pajjiżna ma' 30,000 sajjetta. Il-maġġoranza tagħhom aktar minn 26,000 seħħew fuq il-baħar, filwaqt li mal-2500 kienu bejn is-sħab stess u 400 laqtu l-art. Dawn iċ-ċifri kienu reġistrati permezz ta' apparat installat fuq wieħed mill-bjut tal-Università ta' Malta. U l-lettur fl-istess istituzzjoni edukattiva Adam Gauci spjega aktar kif jaħdem. L-apparat jagħmel parti minn netwerk Ewropej, fil-fatt huwa koordinat mill-Università ta' Munich fil-Ġermanja, fejn l-idea hi li ġew installati bħal daw sensors kull 200 u 250 km. U l-idea hi li meta jkollok sajjetta din taħbat ma' daw sensors fin differenti u minn hemm nkunu nafu fejn seħħet is-sajjetta u kemm kellha intensità, kemm kienet b'saħħitha. L-agħar sigħata mal-temp matul il-jum tal-erbgħa kienet bejn l-10 u l-11 ta' filgħodu u l-aktar sajjetti b'saħħithom kienu reġistrati fuq Għawdex fejn hemm il-fanal tal-Ġordan. Da fil-waqt li matul il-jum tat-tnejn, l-aktar sajjetti b'saħħithom laqtu l-inħawi ta' ħalluqa, tant li kellu jingħalaq temporanjament l-ispazju tal-ajru u li sajjetta li laqtet it-turi tal-ajru tal-Malta Air Traffic Services ikkawżat ħsarat tekniċi fl-apparat tal-kumpanija. Il-medja tas-sajjetti li esperjenzajna fl-aħħar 4 ijiem kienet madwar 8 sa 9 kOhms. Iġri dik is-sarrafa tista' tixar madwar 20,000 bozza tal-mija. Iġri kienu b'saħħithom mhux ħażin. Intant dan huwa biss wieħed mid diversi apparati li għandu stallati madwar il-Gżejjer Maltin id-Dipartiment tal-Ġeoxjenza, hekk kif fost l-oħrajn għandu apparat li jkejjel il-presta tal-arja, tar-riħ, tal-livell tal-baħar u l-intensità tar-raġġi tax-xemx.